26 ta' April, il-Verġni Marija Om tal-Parir it-Tajjeb, magħrufa bħala il-Madonna tal-Bon Kunsill. Ix-xbija tal-Madonna tal-Bon Kunsill tinsab meqjuma fis-santwarju tagħha, dak tal-Patrijiet Agustinjani f'Ġenezzano viċin il-Belt ta' Ruma, fejn ilha sa mill-1467. Skont it-tradizzjoni inġibet hawn minn Skoder, Skutari fl-Albanija. Is-santwarju ta' Ġenezzano żaruh papiet u nies kbar, fosthom diversi qaddisin, bħal Papa Urbanu VIII, San Ġwan Bosco u oħrajn. Il-Papa San Ġwanni Pawlu II żar mhux biss dan is-santwarju, imma wkoll il-Katedral ta' Skoder fl-Albanija, fejn jingħad li kien hemm il-kwadru tal-Bon Kunsill qabel. Devot mill-akbar tal-Madonna tal-Bon Kunsill kien il-Kappillan Qaddis ta' Ġenezzano, il-Beatu Stefnu Bellazzini. Agustinjan li mit martri tal-imħabba tal-proxmu, meta ttieħed mill-marda tal-kolera u miet fit-3 ta' Frar tal-1840 u l-fdal tiegħu jinsab meqjum f'dan is-santwarju. Il-Papa Iljun 13 żied l-invokazzjoni Mater Boni Consilii fil-Latanija tal-Madonna. Il-Madonna tal-Bon Kunsill hi il-patruna prinċipali tal-Albanija u f'Malta il-Knisja tal-Agostinjani f'Paċeville iddedikata lilha. Santa Bernardetta qalet li x-xbija tal-Madonna tal-Bon Kunsill kienet l-aktar waħda li tixbaħ lill-Madonna li deritilha ġewwa Lourdes. San George Preka kien devot ħafna tal-Madonna taħt dan it-titlu, kien spiss jitlob quddiem xbija tagħha li kellu d-dar biex iddawlu fid-diffikultajiet li kien jiltaqa' magħhom u jgħid li waqt żmien ta' tfixkil kbir kelmitu u qaltlu biex iżomm is-silenzju. F'dawn l-aħħar 200 sena l-Ordni tal-Brothers daħlu l-festa tal-Madonna tal-Bon Kunsill fil-kalendarju tagħhom. Fil-Mother House tal-Brothers f'Ruma hemm inkwatru kbir tal-Madonna tal-Bon Kunsill fis-sala fejn is-Superjur Ġenerali ilaqqa il-Kunsilliera tiegħu. San Luigi Maria de Montfort jgħid hekk: skont il-qaddisin San Bernard u San Bonaventura hemm 3 stadji biex nersqu lejn Alla. L-ewwel wieħed li hu l-eqreb lejna u li l-aktar jaqbel mal-ħila tagħna u Marija, it-tieni hu Ġesu Kristu u t-tielet hu Alla l-Missier. Biex nersqu lejn Ġesu għandna mmorru għand Marija għax hi il-medjatriċi biex taqbes għalina. Biex nersqu lejn il-Missier Etern għandna mmorru għand Ġesu għax hu il-medjatur tagħna tal-fidwa. Għaldaqstant aħna nirrepetu bil-qawwa kollha ma' San Bernard li għandna bżonn ta' medjatur mal-medjatur stess u li Marija hi l-persuna l-aktar adatta biex tagħmel dan ix-xogħol ta' karità. Kien permezz tagħha li Ġesu Kristu ġie fostna u permezz tagħha li aħna mmorru għandu. Jekk għax aħna nibżgħu mill-Majestà infinita tiegħu, inkella nafu biċ-ċokon u bid-nubiet tagħna, aħna nibżgħu immorru direttament għand Ġesu Kristu Alla tagħna, mela ejjew bil-kuraġġ infittxu l-għajnuna u l-interċessjoni ta' Marija Omna. Il-Madonna hi qalba tajba u ħelwa. Fiha m'hemm xejn ta' illa u li jbedek minna, xejn li hu sublim iżejjed jew li jgħammex l-għajnejn tagħna ta' bnedmin. Meta tara aħna naraw in-natura umana tagħna. Hi mhix ix-xemx li bir-raġġi qawwija tagħha tkun qawwija żejjed għal għajnejn debboli ta' bnedmin, imma hi sabiħa u tiddi bħal qamar li jieħu d-dawl tiegħu mix-xewx u li imewwet il-qawwa tad-dija tiegħu biex aħna nkunu nistgħu nirċevuha. Hi hekk ta' karità li tilqal dawk kollha li jitolbu l-interċessjoni tagħha
ikunu midinbin kemm ikunu. Għaliex jgħidu l-qaddisin qatt ma nstema' fl-ebda żmien li xi persuna talbet l-għajnuna tal-Verġni Mbierka bil-fiduċja u l-perseveranza u baqgħet mingħajr għajnuna. Hi hekk se tagħna quddiem Alla li t-talb tagħha qatt ma ġie rrifjutat. Id-dera tagħha biss quddiem bina divin hi fiha nnifisha talba ta' qawwa kbira. Bilkemm tkun għamlet it-talba tagħha li ma tiġix milquha għaliex Alla liben u dejjem mirbuħ mill-ġentilezza ħelwa u t-talb tal-għażiża Ommu. Dawn li ġejjin huma ħsibijiet tal-qaddisin dwar Marija. San Irarju, il-midneb, dineb kemm dineb, jekk isir devot tal-Madonna ma jintilifx. San Bernardino ta' Siena, hekk kif Marija tat liva tagħha biex tkun Omm Alla, hija stħaqqilha b'dan il-kunsens li ssir reġina tad-dinja u tal-ħlejjaq kollha. San Fulġenz, id-dinja ilha żmien li sfat meqruda li kieku Marija ma daħlitx għaliha bl-interċessjoni qawwija tagħha. San Pierre Eymard, kieku ħajjitna ma kienitx taħt il-ħarsien ta' Marija, konna nitwerru u naqtaw qalbna li nsalvaw. Imma jien, kemm jien devot tas-sew ta' din l-Omm tiegħi tas-sema? Min jaf li kieku nikkonsagra lil-nifsi lilha u nħalliha ddawwal lit-triq li twassalni għand bina fil-ġenna? Min jaf li kieku nfittex nitgħallem dwar kif nista' ngħix ta' binta jew bina, hekk li kun jistħoq li tassew Omm bħal din. Ejjew ma ninsewx ukoll l-aktar talba li tagħti unur lil Madonna u dik li hi tkun qed tistennina nitolbu bil-ħerqa tibqa' dejjem it-talba għażiża tar-Rużarju. Tassew li kulħadd jafu dan, imma kulħadd jitolbu. Jeżistu ħafna għajnuniet permezz ta' YouTube tista' tgħid ir-Rużarju ma' videos jew mar-radju. M'għandekx skużi. Talba tal-Papa Franġisku. Marija mara ta' smieħ, għamel li widnejna jkunu miftuħa, għamel li nitalmu nisimgħu il-kelma ta' ibnek Ġesu qalb il-ħafna kliem ta' din id-dinja. Għamel li narfu nisimgħu ir-realtajiet li fihom ngħixu, lil kull persuna li magħha niltaqgħu, speċjalment dik li fqira fil-bżonn f'diffikultà. Marija mara tad-deċiżjoni, dawwal il-moħħ tagħna u l-qalb tagħna biex narfu nobdu l-kelma ta' ibnek Ġesu bla tnikkir. Għatina l-kuraġġ tad-deċiżjoni biex ma nitkaxkrux mal-kurrent tal-oħrajn li jmexxulna ħajjitna huma. Marija mara tal-azzjoni, għamel li jdejna u riġlejna imorru jħaffu lejn l-oħrajn biex iwasslu l-karità u l-imħabba ta' ibnek Ġesu biex iwasslu kif għamilt int id-dawl tal-Vanġelu fid-dinja. Amen.